F'Lulju il-qgħad kompla jonqos u n-numru ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol kien ftit il fuq minn 1500. Statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO uriet li meta mqabbel ma' Lulju tas-sena l-oħra il-qgħad niżel bi kważi 2500. Dan hekk kif f'Lulju tas-sena l-oħra il-qgħad kien ilaħħaq kważi l-4000 persuna. Il-qgħad ukoll naqas meta x-xahar li għadda tqabbel ma ta' qablu. Fil-fatt, f'Ġunju n-numru ta' persuni qiegħda kien ta' 1711 biex bekk il-qgħad naqas b'169 ruħ fuq medda ta' xahar. Notevoli wkoll huwa tnaqqis tal-qgħad fost numru ta' kategoriji tal-età, mhux biss żgħażagħ. Fil-kategorija tal-età ta' bejn it-30 u l-44 sena fejn l-aktar hemm nies li jibdew familja, in-numru ta' persuni qiegħda f'Lulju li għadda niżel bit-triplu. Minn 1335 ruħ f'Lulju tas-sena l-oħra għal 456 ruħ ix-xahar li għadda. Fil-kategorija tal-età ta' dawk li għoddu 45 sena jew aktar, il-qgħad naqas b'aktar minn nofs, minn 1530 f'Lulju tas-sena l-oħra għal 733 fis-7 xahar ta' din is-sena. Fil-kategoriji ta' età żagħżugħa, jiġifieri ta' dawk li jgħoddu taħt l-20 sena jew dawk li jgħoddu bejn l-20 u 24 sena, in-numru ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol naqas bin-nofs jew bit-triplu rispettivament. In-nies jirreġistraw għax-xogħol għall-inqas minn 21 ġimgħa ukoll naqas. Intant brabta ma' dawn iċ-ċifri sbieħ għas-settur tax-xogħol ta' pajjiżna, il-Prim Ministru Roberta Bela qal li llum kien ikkonfermat li Malta għandha l-inqas rata ta' qgħad fl-istorja. Fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook, il-Prim Ministru qal li dan kollu jrid jittieħed f'kuntest li pajjiżna kellu theddida ta' 50,000 persuna mingħajr xogħol kawża tal-pandemija. Qal li mill-bidu tal-pandemija il-Gvern ingħaqad mal-imsieħba soċjali, negozji u ħaddiema u ħal-miżuri li kien hemm bżonn biex illum qed nerġgħu nitkellmu dwar l-isfida li neħtieġu iżjed ħaddiema. Saħaq li hemm sfidi oħra li l-Gvern immexxi minnu għandu r-rieda u l-kredibilità li jindirizza.